eccellenza, no, stanare impegni attivi. Viva! Dal-għadu konna z-zejtun, un-batu għara l-belt. Inna tajt merba sabiħa mill-poplu Malti, xinu ma l-kommenti tijak eccellenza? Bla Madrid tajt, grazzi, għalix tal għal-bira tal-Maltin, li bira, ċertu rispet, ħagġi li jalla l-poplu kom bigber f'din il-turija ta' rispet, mux bis lejn min ikun f'uffiċjoni, anki bejni, ta' kif tkellim fil-diskors tijaj, jena nemmen li iktar ma' kolonista nuna għabdu fl-imkien un rispettaw xuxin, unu l-veru, xmara kollu xpal-Malti, il-qalb tal-Malti hija kbira, ħafna kbira. U naħseb li hemm iktar ikun hemm postijiet fejn nuru kemm aħna kbar palma jiġri fl-aħħar tas-sena, ma li tqgħod tistenna l-istrina biex turga maħna kbar, naħseb li jista' jkun hemm iktar manifestazzjoni ta' dik il-karatteristika Malti jew tal-sena kollha. Għet emozjonat ħafna, pero speċjalment lejt minn il-diskors tiegħek. X'ħassejt anke dak il-ħin meta ħriġt fil-gallerija tal-palazz? Żammejt biex ma nibkejx, speċjalment meta nirringrazzja tal-bidu. Għamilt ħafna restrained nipprova nżomm għax fil-bidu biex tirringrazzja l-familja, tirringrazzja l-Prim Ministru, ma tantx jgħinna ma tantx intejjeb għalhekk. Hemm imbagħad ma fl-aħħar biex tgħid viva Repubblika Malta, viva Repubblika ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.